Il-Kummissjoni Ewropea għadha kemm ħabbret 430 miljun euro fondi biex tappoġġja s-settur agrikolu ta' 22 stat membru tal-Unjoni Ewropea, inkluż Malta. Dawn il-fondi jeħtieġu azzjoni immedjata mill-Gvern sabiex jgħinu l-katina tal-produzzjoni lokali biex tħejji ikel ta' kwalità bi prezz raġonevoli. Hekk kif iż-żidiet tal-ori tal-ħajja qed jimbuttaw eluf ta' familji Maltin fi problemi. Minn dawn il-fondi Malta ġiet allokata 240,896 euro kif spjega l-kandidat tal-Partit Nazzjonalista tal-Elezzjonijiet Ewropej Peter Aġus. Hemm bżonn naraw li l-fondi Ewropej jaslu għand iż-żgħir u biex nagħmlu dan jeħtieġ li l-Gvern mod immedjat iniedi skema li tilħaq lil kulħadd u jrid jaġġel għax għandna ħafna fondi għal 7 snin li ġejjin li għadhom laqqas biss ħarġu u dawn il-fondi li tħabbru mill-Kummissjoni Ewropea din il-ġimgħa jgħalqu f'Diċembru li ġej. Mela aħna nappellaw lill-Gvern biex jiċċaqlaq u jassigura li dawn il-fondi jaslu għand kulħadd b'mod li jgawdi il-konsumatur Malti. Dak huwa l-interess tagħna li naraw li bl-Unjoni Ewropea igawdi kulħadd. L-Istati membri kienu qasmu mal-Kummissjoni Ewropea valutazzjonijiet ta' diffikultajiet li jaffaċċjaw is-setturi agrikoli rispettivi tagħhom. L-awtoritajiet nazzjonali ser jiddistribwixxu l-għajnuna direttament lil bdiewa biex jikkumpensaw għat-telf ekonomiku minħabba tfixkil fis-suq. Il-konsegwenzi ta' prezzijiet għolin u għal-ħsara kkawżata mill-avvenimenti riċenti relatati mal-klima. Il-Kummissjoni Ewropea l-Agrikoltura qal li l-bdiewa huma fost l-ewwel li jintlaqtu mill-kriżijiet klimatiċi, ekonomiċi u ġeopolitiċi u bekk jisħoqilhom l-appoġġ u rikonoxximent tal-Kummissjoni Ewropea. Kien għalhekk li l-Kummissjoni qed terġa' żżid l-għajnuna finanzjarja tagħha biex tappoġġja lill-bdiewa.